Stħarriġ li sar mill-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Għawdex wera kif 74% tal-operaturi f'din l-industrija jemmnu li Għawdex mhux jattira turisti ta' kwalità, dan fil-waqt li 63% qed jgħidu li l-gżira ta' Għawdex mhix qed tipprovdi prodotti li jkun b'saħħtu biżżejjed jew ta' valur għoli. Fi stqarrija l-GTA ppubblikat ir-riżultati ta' dan is-survey li kopra il-perjodu tas-sajf. Bi 33% jgħidu li l-andament tan-negozju baqa' fl-istess livell tas-sajf 2024 u 48% qalu li marru aħjar. L-istess tħarriġ wera li l-ispejjeż tal-operati jibqgħu l-akbar tħassib għal dawk kollha involuti fl-industrija turistika, bi 63% tal-għawċin jgħidu li din hi problema maġġuri. Apparti l-ispejjeż hemm ukoll kwistjonijiet ta' riżorsi umani, problemi ta' burokrazija u anke problemi bl-skills pass li jintroduċa l-Gvern.